Mela, edin oner, id-diskussjoni baqgħet għaddej edin oner komplu, qiegħed oner Missa Sandro. Garanziji bankarji. Kontu qed tgħidu, x'kont qed tgħid Grace, ejja, x'kont qed tgħid? Għax il-perit qed jgħid li hemm $900,000. Imma forsi wieħed jispjega x'inhuma dawn in-$900,000. Okej, ħanistaqsi jispjega, ma minnu responsabbli? Għalhekk qed ngħid minnu responsabbli. Mela l-ewwel ma rrid ngħid, tieni sekonda, l-ewwel ma rrid ngħid hija li dawn in-nies tajjeb li spiċċaw fit-triq mhux tor tagħhom għandhom jisibu ruħhom f'sitwazzjoni. Min isibilhom fejn joqogħdu immedjat, mhux tgħidlix il-ġimgħa d-dieħla, immedjat. Jekk da m'għandux kapaċi, miskin m'għandux la biex jaqbad avukat u laqqas biex jaqbad perit, x'jiġri minnu? Allura mela x'għandna nagħmlu? Għandna nedukaw in-nies l-ewwel, għandna nedukaw in-nies u ngħidulhom x'iridu jagħmlu. Dik is-sinjura qalet kienet ilha xhur. Tajt niżel minn hemm u niżel. Mela għandna nagħmlu kampanja fejn aħna ngħidu isma' jekk inti tħoss li għandek bżonn għax inti għandek ir-riskju ta' xi ħaġa, mela inti għandek dan in-numru. Issa ħansaqsi lil Robert issa fuq x'jistgħu jagħmlu. Dan in-numru ma' minuta għax numru. Mela. Għax din smajnija ħafna li ma jirrispondux pereżempju. Jew nkella jibgħatek għand xi ħadd u mbagħad fl-aħħar jgħidlek qabad avukat. Tgħidilha imma hu paċenzja jgħidli min int u tgħidlek Mary, imma Mary min int. U mbagħad forsi jekk li jkun jibda jiċċaqlaq u forsi jibda jiċċaqalek l-emmula. Ġifieri imma di trid tkun ħaġa serjissima u in place biex il-nies iħossuhom protetti u jekk jiġri. Imma ħana Andre, għax inti jisek twaħħal kollox, f'daq ta' jisu kollu da' Jiena mhux qed inħass, mhux Sandro personalment qed inwaħħal jirrappreżenta. Ġifieri, hawnhekk jiena mhux qed nitkellem dwar individwu dak l-iżviluppatur partikolari jew li qed nara strutturalment is-sistema kif inhijaw Malta. Għaliex m'hawnx infurzar? Għaliex eżempju ħaġa importanti. Millum għall-għada bdilna il-policies tal-ippjanar u Malta li waslu għal mewġa ta' applikazzjonijiet għall-iżvilupp. Daw biex jiġu akkomodati l-iżviluppaturi iktar minn xejn. Mela l-ewwel bdilna il-policies. L-awtorità tal-ippjanar qed toħros permessi bla doċ. Minar ma rajna minn qabel li hemm l-istrutturi in place, awtoritajiet, ir-regoli li jistgħu jifilħu għal dan kollu. Int ma jistax ikun għandek Malta saret sit wieħed enormi ta' kostruzzjoni u mbagħad m'għandekx la għandhom kapaċità għall-infurzar. Illi Sandro ġabru l-kulħadd għamlulhom etika, ethical principles mhux tajjeb. Il-Sandro għandu jkun onest. Huwa qed jirrappreżenta il-lieħ le. Sandro, jiena mhux qed nitkellem dwar personalment, imma sa xahar ilu, mhux sa xahar ilu, sa l-erba' li għadda kemm inti u kemm l-avukat perit Mużumeċi kontu fuq l-istazzjon nazzjonali. Qed tgħidu li jisma' l-affarijiet mhux daqshekk żiena ta' as a whole okay, daw accidents. Ġifieri, u mbagħad forsi nbidlu xi ħaġa u law, issa wara li ġara l-ħamis, f'daqqa waħda bdiltu l-argument. Jiena ħanejt ħaġa. Ara waħda di sena ilu għax imbagħad tkun hemm ħafna ngħidulhom. PR stunts. Ġifieri nagħmlu l-affarijiet biex ta' parsi qegħdin jiġu indirizzati l-bżgħat li għandhom in-nies. Sena ilu għedtu li f'sitt ġimgħat ħadduru s-siti ta' kostruzzjoni kollha u Malta, hemmint ukoll fir-ritratt. Hemmint ukoll fir-ritratt. Għedtu li ħadduru s-siti ta' kostruzzjoni kollha u Malta biex taraw u mhix mar-regola. Saret di? U mbagħad ġara mela kif minn dik is-sena rajna minn dik is-sena mhux biss ikrolla l-bini mietu sitt ħaddiema sitta ta' f'sena u nofs mietu sitt ħaddiema f'siti tal-kostruzzjoni. Issa ħajwieġbek. Għax imbagħad faċli meta in-nies tkun Andre, għamiltu l-argument, Andre. Għamiltu. Iva, Andre, għamilt l-argument. Ma sarux l-affarijiet, ma sarux. Sandro, ħajwieġbek. Aħna dejjem nieħdu l-inizjattivi. Nitkellmu mal-awtoritajiet għax aħna maħniex awtorità, aħna nirrappreżentaw sezzjoni ta' nies li jridu jidħlu fl-għaqda. Pereżempju l-każ tal-bieraħ, id-developer
li s-sinjura sofrew dak l-inċident mhuwiex membru tagħna u meta approachajni ftit snin ilu, meta konna qegħdin nirċievu diġà ċertu complaints mant l-istess żviluppatur, ma kienx interessat jidħol fl-association. Jien m'iniex awtorità, ma nistax inġalu jagħmel affarijiet li ma jridx jagħmilhom huma l-awtoritajiet illi jagħmlu. U għaliex mhux qed jagħmluhom imma. Issa jekk tista' tagħtini ċans. Le, saqsik, għaliex taħseb li mhux qed jagħmluhom l-awtoritajiet mhux imma dak imma huma marbutin iż-żewġ. Mela tkellem waħdek, Andrea. Għalfejn, diskuti. Jiena dejjem nipprova nagħmel bħalek nosserva, pereżempju meta nqala l-inċident tal-mellieħa, ma rajtekx hemmhekk kombinazzjoni, imma jiena mort fuq il-post. Għax inkwetajt, mort fuq il-post, tlajt il-mellieħa fis-6:15 filgħodu, kellimt. Inkwetajt li ir-rabja tan-nies kontrikom qed tikber. Hija l-verità. Ir-rabja tan-nies kontra tagħkom qed tikber. Important komplu nitkellem, please. Jiena mort fis-6:15 anzi xempitt is-Sur Michael Ferry, illi huwa l-head tal-Building Regulation Office, għaddejt għalih l-imġar, morna fuq il-post u bdejna naraw x'seta' jiġri u x'seta' ġara. Min hemm titlaq, aħna mhux l-ewwel reaction tagħna hemm Mark, mhux noqogħdu naraw minn ħanwaħlu, imma naraw x'hemm ħażin. Ħalli ma jerġgħux issuċċiedu Imma xi ħadd għandu tort, Sandro. Da żgur li trisma' Kien xi ħadd kollox u r-responsabilità tibqa' ma terfawiex tinkwetana ħafna. Min qallek li ma nerfgħux Mhux inti ta' personalment qed titkellem l-iżviluppaturi f'Malta ma jibqgħu jerfgħu ir-responsabilità tal-ħerba li bħalissa pajjiżna u li tinkwetani wara dak kollu li ġara. 4 biljien ikkrollaw u tibqgħu ma terfawx ir-responsabilità gravi li għandhom għall-iżviluppaturi. Mela, ġeneralizzazzjoni. Imma mhux bil-fors, imma din mifruxa ta' imma mur kellem in-nies hemm barra. Il-gżira, mur il-gżira. Kalvarju, in-nies arroganza. Prepotenza assoluta, da mhux wieħed ġabra qed nitkellmu minnu prepotenti. Imma ma jfissirx li kulħadd huwa prepotenti u salvaġġ. Hija mifruxa, hija mifruxa. Minnu prepotenti, ma qed tikkundanna. Il-klassi sħiħa ta' kwestjoni strutturali ta' klassi li f'Malta ħadet. Isu għet għandu fabrika, għandu l-union u jekk jisir uħżewġ impjegati. Jekk jiena bħala klassi ta' nies bil-flus jekk jiena bħala klassi ta' nies. Andrea, ħalli ħwieġbek. ħalli ħwieġbek. Mhux qed tifhem l-argument. Iskur biex qed tifhem l-argument. Sempliċi, Andrea, qed jgħidlek li mhux kulħadd l-istess. Għaw Austin ħanieħdu dal-waqt. Qed jibnu wara qudiemu ma' ġembu on the left and on the right u jgħidlek li mhux kulħadd l-istess. Iva, issa jitkellem, Sandro. Inti temmen illi hawn żviluppaturi nies? Tasgur li. Tajjeb, mela aħna nirrappreżentaw lin-nies. Lil dawk li huma nies. L-oħrajn, hu paċenzja. Grace, issa wieġbu. Hu paċenzja. Aħna min mhux nies jew min jidher li huwa cowboy ma joqgħodx għall-magħna, anzi mhux tal-liek, tal-lina nwiegħed il-kulħadd hawnhekk li mhux darba u tnejn ċempiltien lill-BRO u rrapportajt żviluppaturi jien stess. U qed inkun onest. Minix nifkina pal-gallerija, qed inkun onest. Għaliex aħna dawk il-ftit żviluppaturi jew kontratturi jew paċenzja. Dawk il-ħafna mela, dawk il-ħafna żviluppaturi u dawk il-ħafna kontratturi li qed tgħid inti li huma cowboys ma rriduhomx magħna aħna. Għalhekk għamilna l-association ma rriduhomx magħna. Okay. Grace. Mela, Ok, ija tixa. So, ħadda ħalli l-Austin. Mela, Austin, inti, għax ħan introduċi ftit l-Austin. Mela, Austin huwa persuna li bħalissa taħ biex jibni planning authority biex maħħa warah u d-dimu jilni nejda, insomma, u fuq iż-żewġ naqt 360 degrees. Eżatti. Ejdinna, Austin. Le, bażikament jiena noqgħod swieqi palissa ħafna construction għaddej, it-triq tiegħi partikolarment, id-djar kollha spiċċaw, saru kollha appartamenti. Minn dar bażikament normali ħanajdu hekk, sit little house on the prairie, fis-sens dar żgħira, ħafna biljiet mad-dawra tiegħi. U ovvjament kelli x'naqsam ma' ħafna kontratturi, ġifieri kelli kontratturi fuq naħa, fuq oħra, fuq wara, fuq quddiem.
Biex ikun Inkwetat, Austin, inti. ħafna inkwetat. Fil-fatti, nirringrazzjak jgħat fej s-senjura u kellimt magħha u jiddispjaċina ħafna li ġralek, għax din hija l-akbar biża tiegħi. Jiena il-familja tiegħi, it-tfal tiegħi, speċjalment għandi tifel għandu 8 snin, jibża jitla t-taraċ biex jitla fuq fi kamra tiegħu. Għandi l-konsenturi, ovvjament, dan dejjem jgħid li papa ħajja l-bini fuqna sa jiġri. Kienet tajt lis-senjura Milux. Tibbiża kbira lina. Li t-tifel fid-dar tiegħu stess ma jistax jilab. Każ ieħor it-tifel tiegħi jħobb jilab ħafna fil-ġdien fuq barra. Palissa ma jistax joħroġ ħafna għax hemm ħafna trabijiet. Nifhmuha. Ix-xogħol li tisir mhux qed ngħid kontra l-sviluppaturi jew kontra kulħadd bil-sistema tiegħu. Imma jien għandi dritt ngħix fil-ħajja kwiet, għax jiena kwiet kont qabel ma ġew l-oħra. Għandhom kull dritt jagħmlu l-iżvilupp, imma jien għandi kull dritt ngħix mal-familja tiegħi bil-kwiet. Dat tifel, grazzja tal-Alla, dikinhar dan il-kuntrattu li qed jibdi fuq naħa l-oħra li l-iktar wet l-għandi nkwiet miegħu ħanajdu hekk li mhux qed jimxi kif suppost, beda jwaqqa jkisser waqqa ġebla ġiet fuq l-amara tal-ġnien tiegħi u l-grazzja tal-Alla ma kienx hemm it-tifel qed jilab hemmhekk għax għajdix kien jiġri. Jiena għalhekk illum is-sinjura jħossni dispjaċuta li għax din il-biża tiegħi kif qal is-sinjura hemmhekk aħna bħala familji dejjem ibbeżżajn. Mela tmur iċċempel bir-rispett kollu lejn żviluppaturi u lejn il-BRO. Iċċempel ma jirrispondik qatt. Tibgħat emails, tibgħat fuq Facebook, tibgħat ta' ħadd ma jirrispondi. Aħna rajnihom dal-email seta' ġifieri vera. Vera taċċaj. Ma li jirrispondik għax tkun fortunat. Jgħidlek isma' morħu parri illegali, kif qalet is-Sinjura Grejsaw. Mela jekk m'għandix flus biex iħallas jiena fortunat. Għandi l-kuġini tiegħi avukati, ġifieri jgħinuni, familja tgħinni. Imma kompli appunti dik li qed ngħid, għax m'għandux hawnhekk hawn il-rappreżentant nistaqsi huwa dana. Ikun hemm numru, email, xi ħaġa li inti tista' tirrapporta dak il-ħin biex almenu għandek feedback, you know? Jiena li nixtieq ngħid huwa dana. Li jsiru l-iżviluppaturi u jagħmlu huma imma kelli kontrattur sawa on the left. Immaġina inti 360 jien qiegħed, ma għandek kontrattur on the left u kontrattur on the right. Il-kontrattur on the left kien jiġi ħabbat li filgħodu isma' senju fiex jitmur għax-xogħol inti u kont ngħidu t-taliħin. Kien jiġi fit-taliħin jitlaq għax-xogħol biex ma jdejjaqniex. Issa mhux qed ngħidlek li kulħadd. Imma hu ħdimna bħala tim jiġifieri kull meta jispiċċa kien jiġi jaħsel lill-passaġġ, orajt lil ma tiegħu, imma at least kien jiġi. Kien jiġi isma' Austin, għandek xi problemi, kont ngħidu isma' hemmhekk qed jinkwetani. Kien jiġi l-amara pereżempju, m'għandix amara, imma kien jiġi fil-ġnien tiegħi, jattili l-amara bil-plastik, irressaqhom li fil-ġempu, alright, vojda kien jagħmel li biex ikun għandu. Melaw tajbin Andrea. Melaw tajbin. Ħaj jispiċċa Austin ikkonkludi Austin. Konfer jiena jagħti rabjat palek ta' vojdi, imma inħobb jiena ġejt mallem. Li rid nagħti ċans ikun fis-sens. Niċċara naqra tnejn. Le qed ngħid, issa mbagħad ġieli kontrattur ieħor, tajjeb li dan qabad minflok prova jirranġaw jagħmel, qabad għamel li jrid. Musta nidħol fil-metu x-sistemi użaw ma niżawx għax issa dawk narawhom wara. Imma dan, kieku għamil daqxej ta' rispett, ma kienx ikolli dan l-inkwit li għaddejjina għand il-konsenturi ta' waqgħu li frames minn mal-ħajt, inkisru li fasuni, id-dar kiet titrijat, ta' meta għajlek titrijat ek, ta' literalment li tħossok xejki, rajtu l-perit. Skużi? Għandek erba binijiet. Laqqas darba Li f'erba binijiet. Ma qatt ma ġie Jien għandi mistoqsija għal Robert imma kif joħorġu erba permessi f'daqqa dik? Kif toħroġu erba permessi mad-dawra kollha? Il-perit tiegħu li ma nistax insemmi smiet, il-perit tiegħu huwa a professional person. Kont inċempillu kien jirrispondini mal-ewwel, kien jieħu azzjoni mal-ewwel, il-kontrattu li kienet jaħdem hemmhekk he was a gentleman li mal-inċempillu daħalli l-ilma ġi jiġri mal-ewwel. Jiġifieri l-affarijiet. Imma jiena li rrid insaqsik. Ta' Paul ma marrux mal-ewwel, il-periti għandek erba' sajts. Daw l-erba' sajts, jiġifieri suppostem erba' periti. Imma allura huwa sew li l-perit ma taraħx on sajt għax after all ir-responsabilità programm riċenti dinċema. U naqbel ħafna miegħek għax li ta' kont nagħtihulkom. Li bil-WhatsApp jieħdu l-intervibatu WhatsApp. Rajta jiena stess il-ħaddiem u la li nixtieq ngħidilkom please din nixtieq nagħti bħala feedback bħala ċittadin inkwitat
Għax etnajk il-senjura imbezza, miskina miex xie għajdeja, di xie ġifiri miskina għala dan l-affajt kolla u mandiġ fejt multoqot. Tittoqot tittalla, xie ġifiri. Għabet ħajjita taħdem biex. Important wafqek sekonda dis, minna unek ħan impenja ruħin biex il-ġimma diħla l-association li nirrapprezenta jien, ok? Se nipprovaw neħdu l-inizjattiva biex namlu leaflet inqasmuh lil-poplu bxejn il-min kun qiegħed jiġi żviluppat ma' ġembu biex ikun jaf x'għandu jagħmel fejn għandu jmur. Ħaġa tajba, Paul. Imma milu għamel l-argument ħajli. L-informazzjoni li kun hemm fuqu jekk iċ-ċemper jirrisponduk ta' dik importanti. Jekk ikun hemm numru jirrispondu. Imma dam mhux iċ-ċemper jirrispondu. Ma din m'għandux tkun biċċa xogħol ta' Sandro ta' biċċa xogħol tal-gvern ta' Jekk tippermetti li l-awtoritajiet iridu jmorru fuq is-siti u huma jaraw li kollox biex isew. Imma jien kelli l-ftehim ma' Robert li jisma' jieħu noti ħalli meta jiġbor jiċċara kollox. Ma nsejtux importanti ħafna. Imma ikkonkludi. Il-brow last Wednesday kombinazzjoni ċempluli u f'daqqa għadha bdew mixi l-affarijiet minna tarbu. Fodi li taħħom imma last Wednesday ġibru. Nixtieq ngħid ukoll, please, għax din importanti wkoll. Li xi kultant aħna bħala ċittadini jiena fejn noqgħod swieqi, il-kunsill lokali jipprova jgħinek imma bil-limitazzjonijiet tiegħu. U l-police station li għandna kebuba kata police station imsieħe, they go out of their way biex iġejnuk. Emnuni ma nafx jgħidu residenti l-oħrajn, imma anka ta' Sanġilja. Jagħmlu jiġi jgħinu. Għax qed ngħidlek dak kontrattur. Jinili, Sandro, ngħidlek di, jinili iktar minn 3 xhur bla telefon. Da qabba ġi beda jkisser għattar wires kollha u aħna bla affarijiet. It's not fair. Għamma, ċara wahda fuq, jena ma xtaqx noqot nejt, għax dak tajjeb, dak ħażin, mux dak il-punt tiegħi, mux il-punt dak tajjeb. Ma inti jekk qed għandref fil-bidu. Mela, ġifieri implikajt. Jena qed nitkellem li bħala klassi. L-iżviluppaturi bħala klassi imħabba l-flus li għandhom, le, bil-flus li għandhom poter kbir f'dan il-pajjiż. Imexxu mal-pajjiż huwa jista' xi ħadd jista' jiġħadaw Malta u jekk in-nies mhux ħajsemmaw il-vuċi tagħhom ħajjibqgħu għaddejjin. Issa mhux dak l-individwu li ieħor as a whole, għax in-nies dil ħaġa as a whole li tħossuha, jekk in-nies mhux ħajsemmaw il-vuċi tagħhom għax bħalissa id-diska nbidlet. Propju id-diska nbidlet minn istituzzjonijiet tiegħi hemmhekk baħt l-istess. Konsistenti. Ma biddiltix id-diska. Id-diska nbidlet imma. Għax issa rajtu ir-rabja li għandhom in-nies. Id-daqqa waħda irridu imma u għajja xi ħadd jista' jgħid li l-iżviluppaturi hawn Malta għandhom saħħa enormi, xi ħadd jista' jiġħadha kif isiru r-regoli, kif jiġu nfurzati, il-policies li jsiru. Trid tgħid li f'Malta għandu din hija l-iżviluppaturi jiddettaw il-ġifda l-pajjiż dik hija realtà u jekk iridu nkunu onesti mhux noqogħdu ħafna kliem ħadd sokkor. Li soħra fissati fihom. Il-perċezzjonijiet li għandkom tablu verità, mhux verità. Kellem ma' nies hemm barra bil-ħerba li qed jesperjenza u jgħidilhom li hija perċezzjoni. Imma mhux ħadd bellawilhom tani. Għax in-nies qed iħossuha fuqhom hemm barra il-ħin kollu kuljum. L-iktar mod sempliċi kif tispjega l-affarijiet u kif tispjega int. U nies jifhmuh jaħdu jaqblu miegħek. Imma huma perċezzjonijiet iżgħira. Andre, intom se tagħmlu protesta l-artista. It-tlieta fis-sitta. Fis-sitta, issa, u se tagħmlu Guarda manġa. Trix flok għandkom dritt tagħmlu protesta. Imma waqt il-protesta jiena lest li niġi hemmhekk magħkom, niftħilkom l-uffiċċju, impoġġu bil-qeda fuq il-mejda u naraw fejn nistgħu naqblu fejn nistgħu ma naqblux. Inna ngħiduhom l-affarijiet aħna ma bdejniex ngħiduhom il-bieraħ. Ma bdejniex ngħiduhom il-bieraħ l-affarijiet. Sandro, l-affarijiet. Qed joffrilek. Kemm il-programm konna fl-imkien Sandro. Ħajkollu mur break, kif niġi nieħu Robert. Iva, ma nsejtix. Promise li ma nsejtix. Sa xarilu, Sandro, stess kont għadek qed tgħid li dawn huma ejdu jekk kan bżonn imorru break. Okay, Andrea, ja, Paul. Alright, Andrea, għamiltu l-punt, Paul. Ħan isma' l-Paul imorru break għax kif niġu lura qed nisma' l-gvern issa. Nismaw ħafna. Ħan nisimgħu l-Paul. Isma'ni, Michael, please, Michael. Waqgħu il-bini. Waqgħu il-bini apposta, ġifieri. Mhux apposta.
Mux ekku accident. Accident. Mhumiex accident. Kif qala Sandro, Mhix it-traskuraġni tal-li jtwaqqal bini mhijiex le. Li jtwaqqal bini mhijiex it-traskuraġni. Hija r-rejba, il-kilba l-flus. Mela, Andre, titieq għandna ċans nieħdu l-pol jew ħanieqfu? Mela, ħanieqfu għal-break kif niġu lura Polo Il-developer jaqbillu jimxi surit in-nies, jaqbillu jagħmel sew l-affarijiet. U mhux veru jifranka l-flus billi jagħmel l-affarijiet ħżiena u jidħol f'dan inkwiet kollu. Alright, mela ħanieqfu għal qasira, niġu lura u nixtieq nisma' issa lil Robert qed jirrappreżenta l-gvern. Mela, ħanieqfu għal qasira niġu lura. Please, għamlu subscribe, għax ma tagħmlu subscribe mhux se jħalluni noħroġ minn hawn. Illi diġà 4 ijiem hawn maqful ġol din il-kaxxa u ma nafx kif se noħroġ. Qalu li jekk xi ħadd jafa subscribe jinfetaħ lil bib. Please, ħafsu subscribe għax se nibqgħu ċew inkella, please. Malajr. All right?